L-isfijiet ta' Malta Għawdex fl-imkien ma' Caritas Malta qed jistiednu l-poplu Malti sabiex min jista' jagħti donazzjoni monetarja b'risq il-poplu ta' Gaza. Ta' kuljum diversi tfal u adulti qed ibatu l-ġuħ u qegħdin f'riskju li jitilfu ħajjithom. Id-donazzjonijiet qed jinġabru minn Caritas Internazzjonalis li qed tagħmel l-arranġamenti kollha neċessarji biex l-għajnuna tiegħek tasal lejn min hu tassew vulnerabbli. Żur caritasmalta.org għal iktar informazzjoni. Grazzi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santo. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Illum il-Knisja tagħmel it-tifkira ta' Santa Chiara Verġni. Ħuti ejjew nibdew din il-quddisa billi narfu nuqqasijiet tagħna u nitolbu l-mulej maħfra tagħhom. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena għaddibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bil-emin u bil-ħallejt mirijieti. Ħtija tiegħi, l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqaddsa Marija dejjem Verġni, l-anġu l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. Fi ħniena tiegħek o Alla inti mlejt il-Santa Chiara bl-imħabba għall-faqar. Bit-talb tagħha għatina li nimxu wara Kristu fl-ispirtu tal-faqar biex narawk wiċċ imwiċċ fis-saltna tas-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qarim il-ktieb tad-Deuteronomju. Mose kellem lill-poplu u qal: U issa Iżrael, x'inhu jitlob Alla minnek jekk mhux il-biża' mill-mulej Alla tiegħek? Li timxi fit-triqatu kollha, li tħobbu u li sservi lill-mulej Alla tiegħek b'qalbek kollha, b'ruħek kollha, li tħares il-kmandamenti tal-mulej u l-liġijiet tiegħu, li jien illum qed nordnalek għal ġid tiegħek? Ara, tal-mulej Alla tiegħek huma s-sema u s-sema tas-smewiet u l-art u kull ma fiha. Imma lejn missirietek inġibet il-mulej u ħabbhom u għażel li nisilhom warahom lilkom minn fost il-popli kollha bħalma intom illum. Aħtnu mela qlubkom u law twebsux raskom aktar għax il-mulej Alla tagħkom u Alla fuq l-allat u s-sit fuq is-sidien. Alla kbir, qawwi u tal-biża' li ma jħarrix lejn l-uċuħ u ma jieħux rigali. Jagħmel il-ġustizzja mill-iltim u mal-armla u jħobb il-barrani u jagħti ħobs u l-bies. Ħobbu l-barrani għax intom barranin kontu fl-art tal-Eġittu. Mill-mulej Alla tiegħek għandek tibża, lilu għandek isservi, miegħu għandek torbot qalbek u bismu għandek taħlef. U l-foħrija tiegħek u Alla tiegħek li jagħmel miegħek dawn klopri kbar u tal-biża'
li rajt bajnejk. 70 ruħ kienu mis-Sirietek meta niżlu l-Eġittu, u issa il-mulej Alla tiegħek kattrek bħal kwiekeb tas-sema. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajl. Sebbaħ Ġerusalem il-mulej. Sebbaħ Ġerusalem il-mulej. Sebbaħ Ġerusalem il-mulej. Faħħar il-Alla tiegħek Sion. U jisaħħaħ l-istanek ta' bwiebek u jbirkek ġewwa fik il-uliedek. Flimkien, sebbaħ Ġerusalem il-mulej. U jqiegħed fis-sema t-trufijiet ta' artek u lilek bl-aħjar qamħ ixebbak. U jibgħat fuq l-art il-kmand tiegħu bil-ħeffa tiġri il-kelma tiegħu. Flimkien, sebbaħ Ġerusalem il-mulej. U ixandar kelmtu lil Ġakob, il-liġijiet u d-digriet tiegħu lill-Iżrael. Ma għamelek ma ebda poplu, lil ħadd ma qarraf id-digrieti tiegħu. Flimkien, sebbaħ Ġerusalem il-mulej. Alla sejħilkom permezz tal-Evanġelu biex ikolkom sem fil-glorja ta' Kristu Ġesu. Mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien meta kienu flimkien fil-Galilija, Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Bin il-bniedem għandu jkun moti fidejn il-bnedmin u joqtluh u fit-tielet jum iqum. U huma sewdu qalbhom ħafna. Reġgħu daħlu Kafarnawm u resqu fuq Pietru dawk li jiġbru t-taxxa t-tempju u qalulu: Li mallem tagħkom ma jħallasix it-taxxa? Iva, qalilhom. Meta daħal id-dar, Ġesu bla ma ħallih jitkellem staqsih: Int x'jidhirlek x'mun? Is-slaten tal-art minant min jiġbru għat-taxxa jew il-ħaraġ, minant is-sudditi jew minant il-barranin. Minant il-barranin wieġbu Pietru. U Ġesu qallu: Mela s-sudditi meħlusa minna. Iżda biex ma tkun ta' ebda skandlu għalihom għasal wasla sal-baħar, ixħet ixlief u l-ewwel ħuta li t-tellaq bada. Iftħilha ħalqa u għandek issib munita tal-fidda. Ħuda minn hemm u muratija lilhom għalija u għalik. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Karatteristika tagħna l-bnedmin li kultant fija tajjeb tagħha, però kultant jaf tkun ta' detriment għalina, hi l-kapaċità li xi ħaġa nidrawha ma li jgħaddi żmien u forsi wkoll ninsew il-qawwa tagħha. Eżempju sempliċi ħafna minnu bħal jien għandi n-nuċċali. Meta tkun għadek tixtrih, forsi tibżalih, toqgħod attent fejn tpoġġih, speċjalment jekk inti tkun infaqt il-flus biex trajtu, però min għandu forsi n-nuċċali bħali jifhem li ma' żmien tidraħ u ma tibqax tagħti daqshekk każ. Il-qari li smajna llum b'xi mod ikellimna fuq din it-tentazzjoni li ninsew u nidraw din id-darba lill-Alla. Kemm hu faċli l-Alla nidraħ u ninsa kemm iħobbni u kemm dejjem jagħmel ħafna ġid miegħi. Fl-ewwel qari rajna llum lil Mosè li ikellem lil poplu fid-deżert u kważi jerġa' jagħmel mixja miegħu biex ifakru Alla x'għamel ma' dak il-poplu. Alla li ħariġna mill-Eġittu li sejħilna li mexa magħna. Jekk tolqotni wkoll il-lista tal-verbi li l-awtur jagħtina dwar Alla, dwar x'jagħmel Alla. Ma jħarisx lejn l-uċuħ, ma jħux regali, jagħmel il-ġustizzja mal-iltim u mal-armla,
iħobb il-barrani u jagħtih ħobs u l-bies. Hekk inħoss li anke meta qed jismagħhom biss dawn il-verbi juruna minnu Alla, hekk iqanqluk u ipoġġuk f'postok, speċjalment jekk forsi bħalissa li Alla drajnieh xi ftit jew insejna ftit il-qawwa tiegħu. L-istess Ġesu llum fil-Vanġelu ma' Petru, mod sottili ħafna ifakkar li huwa liben tal-missier u jisaqsih jekk iħallasx it-taxxa obbligatorja tat-tempju. Ġesu b'ħafna mħabba jipprova ifakkru lil Petru li hu kien eżentat minnha għaliex kien liben ta' Alla nnifsu li jagħmmar f'dak it-tempju. Però għal darb'oħra karatteristika oħra sabiħa ta' Alla, Ġesu li donnu juri ħniena u kompassjoni, ma jimbuttax lilu nnifsu avolja kien Alla. Xi jgħidlu l-Petru biex ma tkun ta' ebda skandlu għalihom ma sal-wasla sal-baħar ixħet ix-xlief u l-ewwel ħuta li tellaq bada iftħilha ħalqa u għandek issib munita tal-fidda. Ħuda minn hemm u muratielu. Kew illum forsi jekk ikollna ftit minuti ta' skiet, noqogħdu bil-qiegħda u bħal Mosè inħarsu lura lejn ħajjitna. U nibnu ħansejħilha hekk il-lista tagħna tal-verbi li jiddiskrivu minnu Alla dwar x'jagħmel Alla magħna. U żgur li jkun mument ta' grazzja għalina li jimliena b'ħafna tama u gratitudni. Ejjew issa nresqu it-talbit tagħna quddiem il-mulej. Mulej Ġesu, inturina l-Knisja bħala l-arusa tiegħek kollha ġmiel u sebħ, żomma qaddisa u bla teba quddiemek fl-imħabba. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Mulej Ġesu, inti tagħti ġieħ il dawk kollha li bħal Santa Kjara jażu li jgħixu ħajja ta' safa u ta' faqar minħabba s-saltna tas-sema. Żomm taħt il-ħarsin tiegħek u wettaqhom b'kull xorta ta' grazzi il dawk kollha li ħallew din id-dinja biex jimxu warajk. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Mulej Ġesu, inti trid tgħix fqir u umli fid-dinja. Għati d-den lis-setana u l-onja tad-dinja biex jarfu jużaw sewwa l-ġid li għandhom f'idejhom ħajġibu l-qudiem il-ħajja tal-bniedem fuq l-art. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Mulej Ġesu, Santa Kjara kellha mħabba kbira għalik fil-misteru tal-Ewkaristija. Kebbes qlubna b'din l-imħabba biex l-Ewkaristija mqazza tkun għalina dejjem l-ikel li jwettaqna fil-mixi tagħna lejn is-sema. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Tolbuk mulej għal aktar vokazzjonijiet mod speċjali saċerdotali u reliġjużi. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Mulej Ġesu, iben Alla l-ħaj, intażilt il-Santa Kjara biex toffri lilha nfisha bħal offerta kollha fwieħa għalik, b'ħajja ta' faqar u ta' ċaħda. Għatina li nitalmu minna kif insalbu l-ġisimna bil-ġibdiet u nuqqasijiet tiegħu. Ħantemmu f'ġisimna dak li jonqos mill-passjoni tiegħek għall-ġisem tiegħek li hu l-Knisja. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem tidejjem. Amen.
Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob illa l-missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sakrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għall-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqaddsa kollha tiegħu. Aħna nxandru mulej il-kobor tiegħek fl-ġubijiet li għamilt fil-Verġni Santa Chiara bil-ħerqa kollha nitolbuk biex bħalma hi oġbitek għall-merti tagħha hekk ukoll aħna noġbuk bil-qadi tagħna fis-servizz tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfaw qlubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Għax fil-qaddisin ikkonsagraw ruhom għal Kristu minħabba s-saltna tas-smewiet jixraq infaħru lilek għal providenza tiegħek tal-aġeb. Għax biha int terġa' ssejjaħ il-bniedem għal qudusija li fiha sawwartu fil-bidu u ddewqu minn issa d-doni li bihom iżżejnu fit-tiġdid tad-dinja bi Kristu Sidna. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u ntennulek bla għeda. Qaddis, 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 qaddis. U li Alla tal-eżerċiti. Ismewit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għola tas-smewiet. Imbierek minn ġej fis-sem il-mulej. Osanna fil-għola tas-smewiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajh ħibati ħal ħobs rat il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu qal. Ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġarat il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-dem li jixteret għalikom u għal-bnedmin kollha l-maħfra tad-nubiet. U dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin tas Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Ljun, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk għatililna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqaddsa u Malla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli, ma' Santa Chiara u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek għala missieri tista' kollox. Flimkien ma l-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew issa nitolbu bil-qalb it-talba li għallimna Sidna Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum.
Aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina. Daħalniex fi tiġrib, iżdaħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiebu u leħnina tijek il-paċi fi żminna. Biex nkunu ħilsa dejjem id-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw il-ena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dubietna żaħres lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-ħaqda li jintrid fihan li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħek. Iżda jitbiss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Mulej Alla tagħna inti tajtna qawwa ġdida dan is-sagrament imqaddis tiegħek. Għamel fuq l-eżempju ta' Santa Kjara nġorru dejjem f'ġisimna l-mewt ta' Ġesu u nfittxu li naqdu miegħek biss bi Kristu Sidna. Amen. Mulej magħkom U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Nbirku lil mulej. Irroddu ħajr lil Alla.
il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin li l-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta u iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. L-isfijiet ta' Malta u Għawdex flimkien Makaritas Malta qed jistiednu l-poplu Malti sabiex min jista' jagħti donazzjoni monetarja b'risq il-poplu ta' Gaza. Ta' kuljum diversi tfal u adulti qed ibatu l-ġuħ u qegħdin f'riskju li jitilfu ħajjithom. Id-donazzjonijiet qed jinġabru minn Caritas Internationalis li qed tagħmel l-arranġamenti kollha neċessarji biex l-għajnuna tiegħek tasal lejn min hu tassew vulnerabbli. Żur caritasmalta.org għal iktar informazzjoni. Grazzi. Minn żmien il-Covid ndunajna fil-komunità għandna ħafna nies illi mhux biss qegħdin f'darhom imma mhumiex kapaċi jsajru għalihom infushom u m'għandhomx min isajrilhom. Illum il-ġurnata għandna din il-kċina ta' Marta illi minnha kull ġimgħa joħorġu 1200 ikla li jkunu ġew msajrin minn 5 shifts ta' volontiera ta' 4 jew 5 min nies volontiera mħarġa għax ovvjament hija kċina li timxi fuq l-istandards industrijali, ikliet li mbagħad joħorġu fil-komunità permezz ta' tim ieħor ta' volontiera li propju darba fil-ġimgħa iwassal l-ikliet beneficjarji illi jkun ġew irreferuti magħna mill-kappillani, mis-social workers, minn nies professjonisti li jaħdmu fil-komunità illi jaraw illi daw in-nies għandhom bżonn l-għajnuna tal-ikel imma anke l-għajnuna li xi ħadd iwassillhom jgħidlhom kelma biex jaraw kif qegħdin. Kull ikla kieku kellna nħallsu għaliha tiswa madwar 5-6 euri, jivarja skont jekk hux platt ta' ġini jew kellha platt laħam. Imma permezz tal-benefatturi u l-fatt li l-biċċa l-kbira tax-xogħol issir mill-volontiera dan il-prezz inniżluh għal kważi €1 għal daqstant meta wieħed qiegħed jagħti pereżempju €30 qed jagħti biex persuna jkollha x'tiekol għal xahar sħiħ. Jew il-ħidma tal-komunità flimkien propju twassal biex inkunu nistgħu naraw illi ħadd u propju ħadd ma jkollu għalfejn ikun minn għadha bżonnijiet bażiċi bħal l-ikel. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna isma' t-talb tagħna eħlesejna u iqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jiqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna, għalik isma' t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna d-nubietna, eħlisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erweħ kollha, speċjalment il-dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Naħsbu fl-ewwel misteru minn tal-ferħ. Meta l-Anġelu Gabriel ħabbar il-Sittna Marija li kellha tkun Omm Alla. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun trid int kif is-sema jgħda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubietna bħalma nafru l-menu ħati għalina u la daħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna minn kull denja. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbi, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa,
nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-siegħa tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, nbirek inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-siegħa tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, nbirek inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-siegħa tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, nbirek inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-siegħa tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, nbirek inti fost in-nisa, nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-siegħa tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, nbirek inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-siegħa tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna, għalik jisma talb tagħna, Ġesu li twelet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna d-nubietna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-rebħ kollha, speċjalment il-dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Naħsbu fit-tieni misteru minn tal-ferħ, meta sitna Marija marret iżżur il-qariba tagħha Santa Elisabetta. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun trid int kif is-sema ikda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubietna, bħalma nafru lil minnu ħati għalina, bla ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna minn kull denja. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, nbirek inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa fis-siegħa tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, nbirek inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-siegħa tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, nbirek inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-siegħa tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, nbirek inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-siegħa tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, nbirek inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-siegħa tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, nbirek inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-siegħa tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, nbirek inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-siegħa tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, nbirek inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-siegħa tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, nbirek inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-siegħa tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, nbirek inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-siegħa tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna, għalik jisma talb tagħna, Ġesu li twelet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna d-nubietna, ħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna rebħ kollha, speċjalment il-dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Naħsbu fit-tielet misteru minn tal-ferħ, meta Sidna Ġesu Kristu twieled fil-art ta' Betlehem. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun trid int kif is-sema ikda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubietna bħalma nafru lil minnu ħati għalina,
ولا دخلنيش في التجريب إذا خلصنا من كل دنيا آمين. سلام عليك ماريا بالغرازيا مملية المليمية كم بركنت فوسط النساء ومبارك الفرات الجفتيك جسو. قديسة ماريا أم الله اطلب علينا مدنبي هسه وفي الساعة الموتانا آمين. سلام عليك ماريا بالغرازيا مملية المليمية كم بركنت فوسط النساء ومبارك الفرات الجفتيك جسو. قديسة ماريا أم الله اطلب علينا مدنبي هسه وفي الساعة الموتانا آمين. سلام عليك ماريا بالغرازيا مملية المليمية كم بركنت فوسط النساء ومبارك الفرات الجفتيك جسو. قديسة ماريا أم الله اطلب علينا مدنبي هسه وفي الساعة الموتانا آمين. سلام عليك ماريا بالغرازيا مملية المليمية كم بركنت فوسط النساء ومبارك الفرات الجفتيك جسو. قديسة ماريا أم الله اطلب علينا مدنبي هسه وفي الساعة الموتانا آمين. سلام عليك ماريا بالغرازيا مملية المليمية كم بركنت فوسط النساء ومبارك الفرات الجفتيك جسو. قديسة ماريا أم الله اطلب علينا مدنبي هسه وفي الساعة الموتانا آمين. سلام عليك ماريا بالغرازيا مملية المليمية كم بركنت فوسط النساء ومبارك الفرات الجفتيك جسو. قديسة ماريا أم الله اطلب علينا مدنبي هسه وفي الساعة الموتانا آمين. سلام عليك ماريا بالغرازيا مملية المليمية كم بركنت فوسط النساء ومبارك الفرات الجفتيك جسو. قديسة ماريا أم الله اطلب علينا مدنبي هسه وفي الساعة الموتانا آمين. سلام عليك ماريا بالغرازيا مملية المليمية كم بركنت فوسط النساء ومبارك الفرات الجفتيك جسو. قديسة ماريا أم الله اطلب علينا مدنبي هسه وفي الساعة الموتانا آمين. سلام عليك ماريا بالغرازيا مملية المليمية كم بركنت فوسط النساء ومبارك الفرات الجفتيك جسو. قديسة ماريا أم الله اطلب علينا مدنبي هسه وفي الساعة الموتانا آمين. سلام عليك ماريا بالغرازيا مملية المليمية كم بركنت فوسط النساء ومبارك الفرات الجفتيك جسو. قديسة ماريا أم الله اطلب علينا مدنبي هسه وفي الساعة الموتانا آمين. Gloria للمسير وللابن وللسبيرتو السانتو. كيف كان في البدو هسه ودايم ويقبل دايم تدايم آمين. Maria Santissima, urina l-intijomna, għalik isma talbtana, Ġesu li twilet għalina, u rrit ikun bnidem bħalna. O Ġesu tijie, jaħfrinna d-nubietna, eħlisna minn nar tal-infern, u l-ġena l-rebeħ kolla, speċjalment il-dawk li għandhom bżon tal-ħnina tijek. Naħsbu fil-rabba misteru minn tal-ferħ. Meta sitna Marija u San Giuseppe prezentaw l-Ġesu fit-tempju. Issirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun tritint kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, aħfrinna dubietna bħalma nafru l-minu ħati għalina, għalla daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna minn kull denja amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim birkinti fost il-nissa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Alla itlab għalina midinbi, issa u fissija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim birkinti fost il-nissa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Alla itlab għalina midinbi, issa u fissija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim birkinti fost il-nissa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Alla itlab għalina midinbi, issa u fissija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim birkinti fost il-nissa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Alla itlab għalina midinbi, issa u fissija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim birkinti fost il-nissa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Alla itlab għalina midinbi, issa u fissija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim birkinti fost il-nissa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Alla itlab għalina midinbi, issa u fissija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim birkinti fost il-nissa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Alla itlab għalina midinbi, issa u fissija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim birkinti fost il-nissa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Alla itlab għalina midinbi, issa u fissija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim birkinti fost il-nissa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Alla itlab għalina midinbi,
issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlab għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria l-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jiqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, orina l-inti jomna, għalik ismat tal-btana, Ġesu li twilet għalina u ritikun bnidem bħalna. O Ġesu tijie, jaħfrinna d-nubitna ħlisna minn nar tal-infern, kull ġenereweħ kolla, speċjalment il-dawk li aktar għandhom bżon tal-ħnina tijek. Naħsbu fil-ħames u l-aħħar misteru minn tal-ferħ. Meta sitna Marija u San Giuseppe tilfu l-Ġesu, wara 3 ijiem sabuħ fit-tempju jiddisputa mad-dutturi. Issirna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma nafru lil-menu ħati għalina, la ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna minn kull denja. Amen. Slima lik Marija bi-grazzja mimlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlab għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi-grazzja mimlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlab għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi-grazzja mimlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi-grazzja mimlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria l-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jiqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Salve Regina, slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewa u ta' matana. Slima lik li l-ek inajtu għalli xaħna t-turufnati u li teva. Li l-ek nitnedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wit ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena u urina wara dan it-turufnament il-Ġesu frott imbirek tal-ġuftijek. O ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Tolbu għall-intenzjoni tal-Papa. Issirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubietna, bħalma nafru l-menu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna minn kull denja. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria l-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jiqbal dejjem ta' dejjem. Amen. L-erwieħ tal-purgatorju, għatjom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Istriħuma fis-sliem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana.
Missier etern Alla, ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu qaddis Alla, ħenna lina, Trinità qaddisa Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' xbejbiet, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om il-Knisja, itlob għalina, Om tal-ħniena, itlob għalina, Om tal-Grazzja Talla, itlob għalina, Om u xebba, itlob għalina, Om mit-tama, itlob għalina, Om li żjed safja, itlob għalina, Om li żjed nadifa, itlob għalina, Om bla teba, itlob għalina, Om li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, Om tal-aġeb, itlob għalina, Om tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollu kaqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispiritu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tiba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri tal-Avorju, itlob għalina, dar tad-deb, itlob għalina, arka tar-rabta l-ġdida, itlob għalina, bib tas-sema, itlob għalina, kewba ta' filgħodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-midimbin, itlob għalina, faraġġ tal-migranti, itlob għalina, faraġġ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apposti, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnista mingħajr l-ewwel teba', itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rużarju Mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi. itlob għalina, Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulej, Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenna lina, itlob għalina qaddisom Alla, biex ikun jissoqinna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għatililna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni kunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa bil-qawwa Talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispiriti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. Talba l-San Giuseppe. Slim għalik, ħaris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, li l-ekalla fdalek il-libnu, fik Marija edet il-fiduċja tagħha, mija Kristu trawwem bħala raġel adult. Għaddes Giuseppi, kun missiera lina u koll u mexxina fit-triq tal-ħajja, għalanna l-grazzja l-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe. Itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, San Turrocco, itlob għalina, San Paul Missirna, itlob għalina, San Publio, itlob għalina, San George Preca, itlob għalina, Beato Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Deodata Pisani, itlob għalina, Santa Chiara, itlob għalina, intom qaddisin protetturi tagħna. itolbu l-Alla għalina.
Ntolbu. O Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla għeda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek, li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nidu flimkien, ikun imbirek Alla, imbirek l-isem għaddis tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għal-qalb għaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispiritu Santu Parakritu, imbirek għal-Kbira Alla Marija Santissima, imbirek għal-Imqazza Immakulata Konċizzjoni tagħha, imbirek jitlu glorjus taħħa fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni u imbirek San Giuseppe Arus kastismu taħħa. Imbirek Alla fl-anġi u l-qaddisin kollha tiegħu. Qabel nagħlqu din ix-xandira nixtiequ nistednukom tingħaqdu magħna nhar il-ġimgħa 15 ta' Awwissu fil-Knisja Arċipretali ta' Santa Marija fil-Gudja għall-quddiesa fil-festa ta' Sittna Marija imtella s-sema. Nixtiequ ninfurmawkom ukoll li din il-quddiesa se tixxandar fid-9 ta' filgħodu minn flok fid-9:30 dejjem fuq TVM. Grazzi tal-li naqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb.